Il-Kummissjoni Ewropea ddikjarat li fl-aħħar snin Malta għamlet progress enormi fis-servizz ta' childcare affordabbli għal tfal ta' ftit xhur sa 3 snin. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea janalizza s-sitwazzjoni tal-pajjiżi fl-2016 dwar l-anijiet ta' Barcellona fosthom dwar is-servizz ta' childcare u kemm huwa affordabbli għal familji Ewropej. Waqt li nnotati li fl-aħħar snin ħafna pajjiżi Ewropej laħqu l-mira ta' 33% u żiedu l-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol, il-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta u r-Rumanija għamlu progress enormi biex jilħqu l-għanijiet tagħhom. Statistika pubblikata fl-istess rapport turi li mindu l-Gvern daħħal is-servizz ta' childcare bla ħlas għal familji Maltin u Għawċin, Malta reġistrat qabż enormi l-fuq fl-att ta' ġenituri li jibatu lil uliedhom f'ċentru għal ħarsin ta' tfal. Fil-fatt, ir-rapport juri kif mill-2011 kien hemm żieda qawwija fl-loti tas-servizz ta' childcare għal tfal taħt 3 snin f'għadd ta' pajjiżi. Madankollu jgħid li l-akbar żieda seħħet f'Malta b'żieda ta' 20% minn 11% fl-2011 għal 31% matul l-2016. Dan ifisser li fi ftit snin Malta tinsab tarġa l-bot milli tilħaq il-mira ta' 33% li tmur lura l-2002. Ir-rapport żied jinnota d-differenza li ħadu l-gvernijiet Ewropej biex iżidu l-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Fost oħrajn isemmi kif Malti hija fost l-uniċi pajjiżi li qed tipprovdi s-servizz ta' childcare bla ħlas għal tfal li l-ġenituri tagħhom qegħdin jaħdmu jew jistudjaw. Qalet li l-Gvern Malti jħallas l-ispejjeż kull xahar u l-ġenituri għandhom l-opportunità li jibatu lil uliedhom f'childcare tal-għażla tagħhom u jibbenefikaw minn servizz bla ħlas. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li statistika riċenti turi diġà li s-servizz ta' childcare bla ħlas żied il-parteċipazzjoni tal-ommijiet fis-suq tax-xogħol u hemm pjani biex dan is-servizz ikompli jiġi estis.